Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-awtoritajiet Maltin u dawk Taljani qatt ma ħadmu flimkien daqs din is-sena biex jisalvaw in-nies mill-għarqa. Dan meta kien mitlub jagħti reazzjoni tiegħu għal rapporti pubblikati mill-Amnesty International. Rapport dwar l-immigrazzjoni preżentat fil-Parlament Ewropew u li jimplika l-nuqqas ta' rieda min-naħa ta' Malta biex tieħu l-immigranti legali tista' twassal għal aktar traċedji fil-Mediterran. Fil-waqt li nifhem minn fejn ġejjin Amnesty International jridu ikomplu jżommu l-pressjoni fuq il-pajjiżi kollha naħseb qed jagħmlu l-pressjoni fuq il-pajjiżi żbaljati. Għas sempliċi raġuni naħseb dak li għamilna aħna din is-sena flimkien mat-Taljani kien mhux biss id-dover tagħna, dover legali ma wkoll dover morali. F'dan ir-rigward il-Prim Ministru faħħar il-ħidma intensiva li wettqu l-Forzi Armati ta' Malta tul l-aħħar xhur. Nixtieq nirringrazzjaw nagħti l-appoġġ inkondizzjonat tiegħi lill-Forzi Armati tal-pajjiż li ħadmu flimkien mal-Forzi Taljani matul din is-sena. Kellna traġedji iva, seta kellna ħafna iktar traġedji kieku ma aġixxejniex fil-ħin. Fil-waqt li tenna l-impenn ta' Malta li tkompli salva l-ħajjiet tan-nies, Muscat sostna li l-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Immigrazzjoni għandha tagħmel aktar pressjoni fuq pajjiżi li sissa ma tawx kontribut xieraq f'din il-kriżi umana. Nittama li l-Amnesty kif huwa fid-dritt u fid-dover tagħha li żżomm pressjoni fuq il-Gvern Malti u l-Gvern Taljan f'dan il-kwistjonijiet kollha tagħmel pressjonijiet ferm ikbar fuq gvernijiet oħra ħalli ma nitħallewx waħedna biex nassu l-fruntieri Ewropej.